Il-Ministru Byron Camilleri għadu mhux jifhem is-sitwazzjoni ta' kollass illi hemm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, sitwazzjoni li għandha tiġi indirizzata immedjatament. Iżda quddiem dan kollu l-Ministru għadu mhux jifhem li tmexxija preżenti ta' din il-faċilità hija waħda inkompetenti u għandha tinbidel immedjatament. Is-sitwazzjoni issa deteriorat tant li kawża ta' din l-inkompetenza qed ibatu ħafna persuni. Għalhekk ir-responsabilità taqa' kollha kemm hi fuq il-Ministru responsabbli. Kien dan il-qofol ta' konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Intern Beppe Fenekadami u l-kandidati l-elezzjoni ġenerali Derin Karabot u Graziella Gallia wara l-aħħar żviluppi marbuta mas-sitwazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Quddiem dan kollu għandna Ministru, għandna Prim Ministru illi jibqa' ma jaġixxix. Għandna sitwazzjoni f'dan il-pajjiż fejn għandna Ministru illi jażel għal raġunijiet tiegħu, illi jażel għal raġunijiet jiena ngħid inspjegabbli tiegħu illi jibqa' jiddefendi dak li huwa manifestament ħażin. Dak li qed iwassal għal sistema fejn jintilfu il-ħajjiet tan-nies. Intqal ukoll li l-inkjesta li ħabbar il-Gvern Laburista ma tistax tkun imparzjali u kredibbli iktar u aktar meta membru ta' din l-inkjesta kienet membru tal-bord tal-governanza tal-istess ħabs, konflitt ta' interess mill-aktar ċar. Kif jista' jkun illi jkollok persuna illi kienet qiegħda tmexxi l-ħabs irreżenjat biex issa tifforma parti mill-grupp ta' nies illi ser ikunu qegħdin jinvestigaw propju l-istess tmexxija li kienet qabel fiha. Il-kellima saħqu li l-ħabs huwa skandlu nazzjonali fejn il-ħajja tan-nies saret ma tiswa xejn, fejn il-ħabsin saru sempliċement numri bla dinjità. F'din is-sitwazzjoni li mhix waħda aċċettabbli kif kien qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, Partit Nazzjonalista fil-Gvern jara li jkun hemm bidla fit-tmexxija tal-faċilità korrettiva ta' Kordin bit-tneħħija tad-direttur preżenti, bidla li twassal sabiex ikunu mħarsa il-priġunieri, il-familji tagħhom kif ukoll il-ħaddiema illi jaħdmu f'din il-faċilità. Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista nida l-proposti tiegħu għal-ħabs, disa inizjattivi li jwasslu għal tnaqqis fil-popolazzjoni tal-ħabs u għal daqstant ikun hemm kundizzjonijiet aktar umani għal priġunieri, ambjent tax-xogħol aħjar għal gwardjani u l-impjegati u serħan il-moħħ li s-sitwazzjoni titjieb. Dawn il-proposti fil-fatt ħajkunu qegħdin jolqtu mhux biss lill-priġunieri, però lill-familjari tal-priġunieri, lil daw kollha li jaħdmu anke ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin kif ukoll anke lis-soċjetà in ġeneral. Allura rappellaw biex anke l-Gvern jimplementa mill-aktar fis il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Marja Franca Lanza, Annet News.